Nisimgħu sal-omelija. Hija Dun Antun, isqof tiegħi għadna kif smajna l-kelma tal-missier tagħna l-Papa Franġisku li f'isem Kristu qed jafdalek din il-Knisja f'Għawdex. Inti taf li ħafna drabi l-Knisja hija mxebħa mad-dajsa. M'iniex espert fin-navigazzjoni, imma jgħidu li min ikun isuq bastiment mument diffiċli ħafna hu meta jiġi biex ibiddel ir-rotta. Għax il-mewġ ikun ġej għal wiċċu u mhux lakemm. U din il-missjoni tiegħek, ħabib tiegħi. Il-Mulej Ġesu ipprova jagħti rotta ġdida lill-poplu tal-Alla. Ma kienx faċli. U l-Papa Franġisku qed jipprova jagħti rotta tajba lil din id-dajsa. Mhux faċli. Għal diversi raġunijiet. Biżżejjed ngħidlek illi aħna għaddejna minn dik li kienet il-Kristjanità għal soċjetà post-Kristjana. Altru d-dajsa u xek miexja f'dak il-baħar u altru fil-baħar tal-lum. Aħna għaddejna minn soċjetà b'maġġoranza kattolika, mhux nisranija kattolika. Imma taf int, illum in-numru qiegħed jiċkien. Dan japplika għall-Għawdex tagħna. Allura f'dawn iċ-ċirkustanzi id-dajsa illi t-tmun tagħha qiegħed tiġi avdat lilek illum inti titlajnuna tal-Ispirtu Santu ħabib tiegħi. Biex tagħtiha id-direzzjoni li l-Mulej Ġesu irid minna illum ma għadnex knisja mhux 2000 sena ilu, laqqas 50 sena ilu. U f'dal kuntest irriflettejt ftit fuq il-Vanġelu illi ipproponejt ilna għal din l-Ewkaristija u li minnu inti slitt il-sentenza li tigwidak nimxi magħkom. Jiena naqra l-Vanġelu ħassejt illi il-Mulej Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa dwar il-Knisja. Għalkemm il-Knisja jew aħjar il-Komunità ta' Ġerusalemm ma tissemmiex direttament fil-Vanġelu, jiena impliċitament ħassejta tissemma. Għaliex għandna 2 mill-irġiel telqu minn ħdan il-Komunità Nisranija ta' Ġerusalemm. Għajjenejn mejta, madmat tqejl fuqhom fi kriżi mhux biss spiritwali, imma anke soċjali. U fejn il-Knisja ta' Ġerusalemm? Kif il-Knisja ħallithom? Hija possibbli il-Komunità ta' Ġerusalemm ma tintabaħx illi hemm min qiegħed jitlaqa. Possibbli ma tintabaħx illi fit-triq hemm minnu għajjin u għandu bżonn l-akkumpanjament. Imma x'għamlet il-Komunità ta' Ġerusalemm? Iddefendet lilha nnifisha. Ingħalqet fiċ-ċenaklu biex ma tirriskjax ħalli
ma tiġejx feruta, ħalli minn għalija ma titlef xejn. Inalqet ġossur, kieku llum ngħidlek inalqet fis-sakristija, inalqet fit-tempju. Imma mnalla kien il-mulejt Ġesu bħal dejjem illi imur jiltaqa' ma' dawn iż-żewġ irġiel. Għajjenejn, konfużej, dubjużej, fi kriżi. U jakkumpanjahom, jismagħhom, ifarraġhom u jtihom il-bxarat tajba. Jista' xikun illi f'dan il-mument għażiż għalejk għall-Knisja tagħna il-mulej Ġesu qed jgħidilna tkunux knisja tas-sagristija. Tkunux knisja li tingħalaq fis-sowr tal-bini tagħkom. Imma kunu dik li jgħidilha l-Papa Franġisku knisja li toħroġ. Knisja li toħroġ. Knisja li ma tibżax tirriskja. Knisja tat-triq. Bħalma Kristu ħareġ fit-triq biex jiltaqa' mad-dixxipli ta' Emmaus. U tgħidli ma fit-triq m'hemmx labra, u fit-triq m'hemmx it-tajn u nitħamġu, u fit-triq ma nistgħux intajru dufrejna. Aħjar knisja feruta milli knisja magħluqa u ssejr oġġett tal-arkeoloġija. U x'jgħidilna Kristu illum mena kun knisja li toħroġ. Kun knisja missjonarja. Knisja missjonarja. Tgħidli ma fawdix tagħna hemm bżonn tkun knisja missjonarja. U żgowl hemm bżonn knisja missjonarja. Hemm bżonn ta' knisja missjonarja biex ixxandar dik li jgħidula it-tieni tħabbira. Is-sekondo annunzju. Għaliex dawn id-dixxipli ta' Emmaus kellhom diġà l-ewwel tħabbira. Infatti kienu jitkellmu fuq Ġesu Kristu. Imma ma kinux jemmnu. U fil-poplu tagħna hemm din is-sitwazzjoni biex ma ngħidlekx f'din il-Knisja. U ma neskludi lil ħadd, ibda minnej sal-aħħar wieħed. Il-kol kemm aħna għandna bżonn it-tieni tħabbira. Din il-Knisja missjonarja illi l-Knisja qiegħda tafdalek għażiż ħija. Dawn huma l-ftit ħsibijiet illi xtaqt minn qalbi naqsam miegħek u nawguralek fiduċjuż illi l-Ispirtu Santu huwa miegħek. U ħajjejnek biex inti toħroġ u toħroġna fit-triq. Ma tħalliniex nimmuffaw u nifgaw fl-irwejjaħ tagħna. Għaliex fit-triq aħna ħan niltaqgħu mal-bniedem ferut. U tiġini f'moħħi kif jibda ħansejħlu dokument tal-Kunċilju Vatikan II, il-Gaudium et Spes, mhux veru. Il-ferħ u t-tamiet, in-niket u t-ħassejb tal-bniedem tal-lum huma l-ferħ u t-tamiet, in-niket u t-ħassejb tal-Knisja. Speċjalment il-ferħ u t-ħassejb il-ferħ u t-tama tħassib in-niket tal-bniedem f'qejjer. U dak kull li huwa tal-bniedem, u allura jridu noħorġu fit-triq, huwa l-qalb il-Knisja, huwa l-qalb ta' Kristu. U kompli stimulana biex aħna nkunu Knisja missjonarja. Bħalissa qed niftakar f'ħutna s-saċerdoti illi għandna fil-missjoni, mhux veru. Qed niftakar fil-ġenerożità tal-poplu tagħna meta semmilhom il-missjoni qalbhom tixel bħalma xelet il-qalb tad-dixxipli ta' Emmaus.
imma għandna bżonn l-azzjoni missjonarja narġa' ngħid it-tieni tħabbira in loco hawnhekk. Ħajkun għalhekk l-Ispirtu Santu miegħek, poplu Alla, din il-meditazzjoni li qed nagħmel mhix nagħmilha biss lill-Isqof Anton imma lilkom ilkoll, Presbiteri, reliġjużi, laiċi. Għaliex mhux biżżejjed li l-Isqof tagħna jipprova jdawwar it-tmun tad-dgħajsa. Aħna nistgħu inwaqfuh milli li d-dgħajsa jagħtiha direzzjoni oħra. Allura nikkooperaw miegħu. Ħalli bl-għajnuna tiegħu aħna nkunu knisja li tirrispondi għal żminijietna u tagħti tama mhux biss lill-insara lill-bnedmin kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.